Din hija l-puntata numru 449 fis-sensiela ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Fil-puntata tal-lum se nisimgħu minn The Velds, Albert Bell's Sacrosanctus u Decline the Fall. U llum nibdew bdejn minn A Broken Design. A Broken Design tlaqana għal-poddatora fis-sensiela ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant tal-lum hija numru 449 f'din is-sensiela. Bħal dejjem issibu dettalji dwar dak kollu li għandna fil-poddata tal-lum permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq ToniSant.com fejn hemm ukoll il-videos individwali għal kull silta li għandna fil-poddata tagħna. U ngħaddu għat-tieni waħda li għandi għalikom hija l-ġdida minn il-grupp The Velds. Din isimha She's Like the Sun. Well,
il-website li semmejtilkom l-ewwel ġifieri ToniSant.com li hemm il-videos fiha wkoll u hemm ukoll dettalji aktar li jorbtu mal-Malta Music Memory Project isibu fuq m3p.com.mt. Fil-verità id-dettalji huma hemmhekk fuq il-Malta Music Memory Project fuq m3p.com.mt aktar milli direttament fuq ToniSant.com. U hemmhekk issibu allura pereżempju issa li fid-29 ta' April ftit tal-ġranetilu ta' din is-sena l-2016 id-ditta diski Metal on Metal ħarġet album ieħor mingħand Albert Bell's Sacrosanctus kif jismu il-proġett tiegħu bħala solista u s-silta illi hija minn dan l-album hija title track jisimha Ad Eternum.
Ad Eternum minant Albert Bell's Sacrosanctus. U infakkarkom ukoll li tistgħu tagħmlu kuntatt miegħi, nu pixir dejjem nisma' minant is-semmija ta' din is-sensiela ta' poddati, b'mod partikolari minix bidli l-attenzjoni għal xi ħaġa li forsi nkun anka nista' ninkludi f'din is-sensiela ta' poddati. Issebuni permezz ta' ToniSant.com kif għandna mela dik il-website jew issibuni ukoll jekk tippreferu permezz tal-Facebook jew anke it-Twitter. U naddu għall-aħħar silta tagħna llum biex nagħlqu din il-poddata llum kellna għażla pjuttost heavy ikolli ngħid u tajjeb allura illi nagħlqu b'din li hija mingħand grupp li ismu Decline the Fall il-ftit biex ndoqqilkom u fl-aħħar sa jirnexxieli. Mingħand Decline the Fall se nisimgħu Make My Demons Go.
bis-silta Make My Demons Go minn il-grupp Decline the Fall, għana ġina f'tmim il-poddata tagħna l-lum ukoll fis-sensiela ta' mużika mod ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Ma fadalli xejn ħlief infakkarkom li d-dettalji u l-kuntatt għal dejjem ukoll huma permezz ta' ToniSant.com u sakemm nerġgħu niltaqgħu darb'oħra jiena minn qalbi nawguralkom is-saħħa.